Aktar minn 300 atleta u coach internazzjonali minn 17 il-pajjiż Ewropew se jkunu f'Malta f'Ġunju li ġej biex jieħdu sehem fir-repetizzjoni tal-kampjonati tal-atletika tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa magħrufin bħala CSSC. Il-logħob li se jsir nhar is-Sibt 11 ta' Ġunju fil-Matthew Micallef St. John Stadium fil-Marsa se jservi biex jolli l-profit tal-atletika u tal-isport f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Isport Clifton Grima ħabbar kif is-CSSC f'Malta apparti ir-riklam għal Gżejjer Maltin se jfissru 300 atleta barrani u uffiċjal jiġġeneraw f'pajjiżna il fuq minn 900 sodda b'effett dirett ta' 170,000 euro fis-settur tal-ospitalità. Il-Ministru spjega kif bħalissa għaddejja ħidma infrastrutturali kbira biex l-istadium tal-atletika tal-Marsa isir wieħed ta' standard tal-aqwa kwalità u tal-livell internazzjonali u għalhekk se jkun jista' jilqa' dan il-kampjonat u wkoll avvenimenti oħra li se jsiru f'pajjiżna fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin. Dan kollu ma kienx ikun possibbli mingħajr il-ħidma konġunta bejn diversi entitajiet u anke ministeri u ma kienx ikun ukoll possibbli kieku ma kellekx investiment f'dik li hija infrastruttura sportiva li permezz tagħha ollejna il-livell sportiv ġewwa pajjiżna u allura kapaċi nattiraw dejjem aktar avvenimenti internazzjonali u turiżmu sportiv lejn pajjiżna. Il-President ta' Athletics Malta Andy Gregg svela li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet biex jinħoloq kampjonat ta' CSSC għal road racing li eventwalment jista' jsir f'Malta wkoll. Spjega li ġie allokat budget bla preċedent biex l-atleti elit jieħdu sehem fi struttura ta' taħriġ ta' livell għoli li tinkludi kampijiet ta' taħriġ u kompetizzjonijiet barra mill-pajjiż bl-appoġġ tal-Kumitat Olimpiku Malti u ta' Sport Malta. Mhux tal-li ħanippremjaw l-atleti tagħna tal-ħidma tagħhom ta' matul is-sena, però illum ħaniftħu uffiċjalment l-event tagħna l-kampjonati tal-pajjiżi żgħar fl-atletika fejn ħanospitaw xejn inqas minn 350 atleta u Malta.